Ralph confers me la ritratta a Giovanni, fa la meditazione all'iflata al mulei. L'apostolo Giovanni jikteb, min jajt li jgħat fih, jeħtieġ li jimxi u wkoll bħalma mexa u. Aħna nistqarru li ninsabu fih, ninsabu fi Kristu. Darba konna barranin, konna orba, ma kellna ebda semmi minn Kristu. Bil-grazzja u bl-Ispirtu tal-Alla, aħna issa imlaqmin fih. Aħna issa membri ta' ġismu li hija il-Knisja. Illum aħna ngħidu u nistgħu nistqarru aħna fi Kristu. Il-mistoqsija tiġi kif mela imesna nejxu, kif mesna nimxu la darba qegħdin fi Kristu. L-Apostlu jgħidilna li aħna mesna nimxu bħalma mexa hu. Nimxu bħalma mexa hu. Jew kif jgħid Apostlu ieħor, Kristu ħallilna turija biex timxu wara l-passi tiegħek. Kristu huwa l-eżempju per eċċellenti tagħna. Kristu huwa l-mudell ta' ħajjitna. U l-ħobs u l-inbit li se naqsmu bejnietna ifakruna kif mexa Ġesu. Ħobs u l-inbit ifakruna fi tliet elementi ta' ħajtu li aħna mesna nsegwu u nimitaw. L-ewwel nett, Kristu dejjem mexa b'ubbidjenza lejn il-Missier. Bħalma qalu stess, hawn jien ġej o Alla biex nagħmel ir-rieda tiegħek. L-ewwel, ubbidjenza. It-tieni, Kristu kien lest li ibati li isofri biex iwettaq ir-rieda tal-Missier. Kien ubbidjenti dejjem imqar sal-mewt tas-salib. Ubbidjenza, sagrifiċċju. It-tielet ħaġa, Kristu kien motivat mill-imħabba lejna meta qobda lill-Missier imqar meta bata f'dik l-ubbidjenza. Bħalma ħabni l-Missier, Ġesu qalilna, hekk ħabbejtkom jien. Ubbidjenza, sagrifiċċju, imħabba. Hekk ma ħmesna aħna nimxu fil-passi ta' Ġesu, filli nobdu lil Alla, imqar jekk imbagħtu biex nobduh, u dan nagħmluh motivati mill-imħabba lejn xulxin, biex inservu lil xulxin fid-dar, fil-Knisja, u kull fejn inkunu.